Jismu Ehab Zorgani huwa jiddaħħal il-qorti jagħmel mossa x-xena għal darba darbtejn. Dan huwa l-Libjan li sbieħ il-ħadd f'Paċivil attakka diversi persuni tant li weġġa 7 minnhom. Zorgani għandu 22 sena u jgħix ħażebbuġ u qed ikun akkużat li għall-ħabta tal-erba' tal-ħadd filgħodu ipprova joqtol jew jipperikola ħajjed żewġ persuni u li kkaġuna feriti ta' natura gravi fuq 5 persuni oħra. Wieħed mill-vittmi Olandiż ta' 18-il sena li qala daqqiet ta' mus fil-pulmun u għal xi ħin kien iċċertifikat li jinsab fil-periklu tal-mewt qaleb għall-aħjar tul il-jum ta' Tnejn. Il-persuni involuti fil-każ kienu kollha barranin għajra l-Malti wieħed li sofra ferita gravi f'wiċċu. Zorgani qed ikun akkużat ukoll li kellu fil-pussess tiegħu sikkina jew strument li jaqta' bil-ponta mingħajr liċenzja u li volontarjament kiser il-paċi pubblika. Għal dawn id-9 akkużi il-Libjan wieġeb mhux ħati. Il-Libjan tressa quddiem il-Maġistrat Joe Mifsud u l-avukat difensur ma talabx għal-libertà proviżorja tal-imputat u għalhekk baqa' jinżamm taħt il-kustodja tal-Pulizija. Il-Maġistrat Mifsud sostna li filwaqt li pajjiżna jrid jagħti l-ospitalità u jkun pjunier fejn tidħol il-protezzjoni tal-immigranti li jaħarbu minn pajjiżhom, il-qorti mhix se tippermetti li min jingħata protezzjoni jikkommetti reati fuq is-sigurtà tal-pajjiż u taċ-ċittadin li jkun qed jiddeverti għall-affarijiet tiegħu u jispiċċa ferut.